Pajjiżna jixraq l korb tal pulizija li jaqdi l-interessi tal-ġustizzja u mux l-interessi tal-klikka fil-poter. In-nies si jixirqilom serħan il-moħ li il l-forzi tal-ordni jimxu b'integrita u jiġildu l-ħazen. Kien dan il messaġġ li il wassal il-President tal-Aqda Republika Robert Aquilina meta tlieta filgħodu indirizza konferenza tal-aħbarijiet u ddim id fil-Florjana. Roberta Aquilina saħaq li għalkemm għaddew aktar minn sentejn nofs minn meta Angelo Gaffa inħatar Kummissaru tal-Pulizija fil-Korp baqa' ma xejn minn kif kien jitmexxa taħt l-Amministrazzjoni preġidenti tal-Orenz Kutajjar. Fasbet wieħed qiegħed addirittura ar għaliex taħt dal-Kummissarju teżisti demoralizzazzjoni kbira fost il-membri tal-Korp tant li hemm meżodu tal-korp. Kull tiem tijim nisema b'uffiċjali tal-korp illi Roberta Robert għalli fl ħarxur xhur anġolo fat aktar importanza li l-kampanji ta' marketing fossom zebba mal-karotzi u uniformi ġodda għal pulizija iżda sustanza baqet l-istess kif kienet, korp li proteġi li l-klassi ta' personi li kriminali u l-bib ta' bib Robert Kolina saħa li kienem tlet kazijiet fejn suppos it-tihdatazzjoni mill-korp iżda ma sar xejn fossom l-evidenza b'saxħita li għandu fideħ il-korp brabta ma' żewġ ex uffiċjali u li wet u rejati seri. l tarif tal-pulizija brabta mal investigazzjoni l assassinju tal-ġurnalista Defni Karwana Galizja. U għazvela li smijiet ta' erba person li dwarom jeżistu bizziet provi biex jitresu l-orti brabta ma' dan il-kas. Lorenz Kutajer, Silvio Valletta, Kic Kembri u Jorgen Fenek. Il-kommissar tal-polizija jaf li t-ezisti dil-montanja ta' evidenza feri ta' dawn l-erba individwi, pero bli nazzjoni tiegħu qiegħed ikompli jiddefendihom. Dan kollu huwa inaċċettabbli. Il-Komissar tal-Pulizija mhux biss qed jiridikola lilu nifsu, però qed jiridikola l-korp li jimexxi u lil pajjiżna. It-tieni każ huwa dwar kif ix tal-Istat Vince Muscat qal l-eks Ministru Laburista Chris Cardwana beda jatwa pjan sabiex tinqatel Defni Karwana Galizja. U għoddim l-informazzjoni Robert Aquelina qal il-Kummissarju Gafa qed jibqa' ċas u blaġir ġirtijaw qed jirredikola lill-korp u lill-pajjiż il telet kas u wadwar kif diversi diretturi tal-gvern in abdu u l-flus, iz sallum dawn il-flus għadu man lura. l għura Bil-korb mux bismaha jibda passi tal-eqazbis investiga dan il-kas. Il-President tal-Republika sosna li dawn il-kazi kolla u maturija ċara ta' korb li u maħtuf politikament. L-sess korp, simbolu tal-impunita bħal ma kien taħt Lorenz Kutajer, bid-differenza li Angelo Gafa jitid demoralizza l-korb in ġenerali.